Il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan estenda ġnien Patri Spiteri Donat bħala parti mill-iskema ta' proġetti fil-komunità li l-eża qed tiffinanzja madwar il-pajjiż permezz ta' flus li jidħlu mit-taħrikiet. Wara li taqta' l-ispejjeż amministrattivi, il-eża tgħaddi flus fond biex jiffinanzja proġetti suġġeriti mill-Kunsill infushom. Fl-aħħar 3 snin dan il-fond iffinanzja xejn inqas minn 60 proġett imresqin mill-Kunsill infushom b'nefqa ta' madwar 3 miljun euro, waqt li din is-sena il-eża se tinvesti kważi 2 miljun euro oħra fuq 32 proġett ġdid f'Malta u f'Għawdex. F'diskors waqt l-inaugurazzjoni tal-estensjoni tal-ġnien, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li l-proġetti fil-komunità ivarjaw minn dawk ambjentali u spazji miftuħa għal titjib fis-sigurtà fil-komunità u anki trasport nadif għar-residenti. Dak li sa 16 xhur kien spazju żdingaġġa wa San Ġwan illum hija żona riġenerata anke grazzi għal fondi mill-Aġenzija l-eża. Kommessi li permezz dawn il-fondi inkomplu ninvestu propju fil-qalba tal-komunitajiet anke bisħab ma' diversi kunsilli lokali madwar Malta u Għawdex. Minnaħa ħass segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli faħret il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan għax-xogħol li sar f'dan il-ġnien. Dan il-proġett ta' spazju miftuħ huwa frott il-ħidma tal-Kunsill Lokali ta' San Ġwan permezz ta' ftehim bejn l-Aġenzija l-eża u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali sabiex ikunu l-Kunsill Lokali stess li jippreżentaw proġetti fil-qalba tal-lokalitajiet tagħhom. Se jkunu fl-aħħar mill-aħħar il-familji ta' San Ġwan u dak kollha li jiġu jżuru din iż-żona li jgawdu dan l-ispazju miftuħ. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll is-Sindku tal-Kunsill Lokali ta' San Ġwan Trevor Fenek u l-Kap Eżekuttiv tal-eża Svetlik Flores.